il-5 ta' filgħaxija. F'Santirmu il-kru ilu jarma minn dalodu. Jasal id-direttur Mark Vassaro. Mark is-sena li għaddiet kien id-direttur tal-video ta' Vertigo. Jispjegalna d-differenza bejn il-video ta' Vertigo u l-video ta' Vodka. Sena l-oħra morna iktar fuq l-antik ngħidlu jien, morna stil tradizzjonali, l-sena modern, moturi, karozzi, bombi. Tasal Morena. Morena tajt li għadha ma ratx l-iskript. Ma rajx l-iskript imma naf li hawn involut l-upsailing, ġifieri. Dawn huma l-membri tal-Emergency and Fire Rescue Team. Xi qabel għenu u trenjaw lil Morena biex titgħallem l-upsailing. Saħares l-isfel. No problem. Jibdew il-provi. Issa niżlin bil-ġiri. Morena taqa. Ma smajt mit-teacher. Lura f'Santirmu, jasal il-mutur li se jintuża fil-video. Ix-xufier tal-mutur ser ikollu jagħmilha ta' Morena. Għalkoll il-best stakka bil-parrokka u hekk għalkoll nagħmel xi xogħol stakkat il-parsijiet is-sur moturi. Mark id-direttur jagħti l-aħħar istruzzjonijiet lil Morena. Kif tinżel il-karozza żgħat inti ħatoħroġ u tiġi hawnhekk u aħna ninkwadrawk minn hawn bekk. All right? Ma nidher bil-harness kollox. Kollox fuqek lest. Morena tieħu posta. Jibda l-ġbit tal-ewwel xena. Go Troy. Go Morena. Arġitna Troy, please. Din it-tmin darba li se jieħduh dan ix-xott. Troy jidher kuntent fil-karozza. Oh, qed ngħidlek għandha ħoss sports. Jaslu l-extras. Sa ma jgħaddi l-ħin, l-extras jiddeċiedu li jibdew qablu ikantaw. Frost il-Mediterran Għaw biex il-bis Tafini il-serħan Il-serħan Bik ferħan, mux il-serħan. Jasal il-moment. It-tlieta ta' filgħodu. Morena issa trid tabsejja. Blokka tinżel u tikkontrolla l-ħabar kollu fuq dejk peress li trid tiqaf fin-nofs, imma ħankunu qed nżommuk minn fuq ukoll. ċali aħar se jinżel magħha. Ħaninżel u ħanipprovaw nagħmlu l-għalmu tagħna biex neħilsu. Forsi morru nagħdu. X'ħin tara l-oli, Morena titwerwer. Iż-żarba.